Fi dar tal-anzjani fil-Mellieħa beda l-proċess li sejjar lil madwar 4400 anzjan u anzjana li jgħixu f'37 dar residenzjali f'pajjiżna jitlaqmu kontra l-COVID-19. Il-proċess beda l-ewwel fost anzjani li għandhom aktar minn 85 sena u eventualment se jitlaqmu wkoll madwar 2000 impjegat li jaħdmu fid-djar tal-anzjani, inkluż daw tal-gvern, tal-privat u tal-Knisja. Il-Ministru għall-Anzjani u Anzjanità Attiva Michael Farrugia spiega li hemm pjan holistiku ta' kif tingħata t-tilqima li tiġi f'żewġ dożi. Il-ħsiebu li sal-aħħar ta' Marzu l-ewwel doża tal-vaċċin tkun ingħatat lill-anzjani kollha fid-djar residenzjali f'pajjiżna u fil-ġranet li ġejjin dal-waqt jibdew jitlaqmu wkoll l-anzjani fil-komunità. Dawk il-persuni li għandhom iktar minn 85 sena dal-waqt sa nkunu qed nibdew it-tilqim tagħhom fil-komunità. Kollaborazzjoni ma' Dipartiment ta' Saħħa. Importanti. Importanti li kemm l-iktar nies possibbli li jitlaqmu kontra il-pandemija ħalli fl-iqsar żmien possibbli nkun nistgħu nirritornaw li n-normalità.